Il-ġurnata tal-ġimgħa kienet immarkata bħala l-aktar ġurnata sħuna irreġistrata għax-xahar ta' Diċembru, dan hekk kif it-temperatura telet għal 25 grad Celsius. Meta mqabbel ma' snin preċedenti jidher li dan huwa rekord għal Malta u l-aħħar darba li t-temp kien jinħass daqshekk sħun fix-xahar ta' Diċembru, ix-xahar assoċjat ma' temp kiesa ħażmin tal-miliet kien madwar 60 sena ilu. Dan kollu jġib miegħu aħbarijiet tajbin għal Maltin għaliex filwaqt li l-maġġor parti tal-Ewropa tinsab friżata u miksija bil-borra minħabba kurrenti kesħin mill-Artiku, it-temp fil-Gżejjer Maltin baqa' sħun minħabba influssi sħan minn fuq l-Afrika. Dan jawgura tajjeb ukoll speċjalment għal dawk li għadbaqalhom xi xiri tal-miliċi lestu, kif ukoll b'mod partikolari għal min qed jorganizza attivitajiet fuq barra, għalkemm dawn it-temperaturi żgur li ma jgħinux biex wieħed jidħol fl-ambjent festiv tal-miliet. Sa tmiem il-ġimgħa u mistenni li jżid ir-riħ minn moderat għal pjuttost qawwi lejn il-Majistral, filwaqt li t-temperaturi huma mbassra li jinżlu għal massimu ta' 19 grad Celsius is-Sibt u 18 grad Celsius tul il-jum tal-Ħadd, xorta temperaturi sħan għal dan iż-żmien. Id-bassir jindika wkoll li sal-ewwel tas-sena mhux mistenni li jkollna ġranet bix-xita, filwaqt li fil-maġġoranza se jkunu ġranet b'temperaturi qrib 18 grad. Skont informazzjoni maħruġa mill-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Malta, tul l-aħħar mid-sena t-temperatura massima fil-Gżejjer Maltin irreġistrata f'Diċembru varjat bejn 17.2 għal 24.3 grad Celsius. L-ogħla temperatura uffiċjali għal Diċembru rreġistrata mill-Uffiċċju Meteoroloġiku kienet laħaq l-24.3 gradi Celsius u tkejlet fl-1963. Fl-aħħar 20 sena l-ogħla temperaturi rreġistrati f'Diċembru kienu jvarjaw bejn 23.6 gradi Celsius fl-2009 u 23.5 gradi Celsius fl-2010 rispettivament. Intant jekk wieħed ikollu joqgħod fuq l-irwiegel, tradizzjoni popolari mal-bdiewa li kienet tintuża fl-imoddi sabiex ibassru it-temp, jidher li f'April li ġej ser ikollna xahar mill-aktar sħun u xemxi, filwaqt li fl-ewwel xhur tas-sena ftit li xejn ser ikollna xita.